hawnhekk dorodu biex bħala insara nagħtu l-aħħar tislima lil Fredi illi għadha minn din il-ħajja għall-ħajja ta' dejjem. L-Arċipriet Mario Tong fisser il-preżenza kbira ta' nies għal qudies funebri bħala espressjoni ħajja ta' rispett li kien igawdi Fredi Mikallef matul ħajtu kif ukoll wara mewtu. L-Arċipriet fisser lil Fredi Mikallef bħala ibn il-Mosta li matul ħajtu ħadem għal ġid tal-komunità. Huwa politiku illi jemmel fil-ideal oħdem għalih. Huwa il-bniedem illi serva fil-gvern u edha id-dmirijiet tiegħu mill-aħjar li serva. L-Arċipriet tal-Mosta tkellem dwar l-aspett altruista ta' Fredi Mikallef li ħafna sebqgħu jiftakru l-għajnuna li Tom kienu min kienu. Fl-età ta' 72 sena Fredi Mikallef ħalla warajh lil Martu Koni u lil Ludu Carlo, Dino u Marija u raba li kienu kollha preżenti għal qudies funebri. Preżenti għal funeral kien hemm l-awtoritajiet tal-pajjiż, il-President George Abela, il-Kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat, il-Viċi Prim Ministru Tonio Borg u l-Speaker tal-Kamra Michael Frendo. Attendet ukoll it-tmexxija tal-Partit Laburista, id-deputati mexxejja Anġlu Farrugia u Tony Abela u diversi membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra. Preżenti it-tmexxija ta' One Productions. Il-Chairman Jason Mikallef ma setax jattendi għaliex inqabad barra l-pajjiż fuq xogħol tal-kumpanija. Kif it-tebulla nfexxek għal ċabċiba waħda waqt il-kantant Joe Camilleri kanta My Way. I've traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my